Rappreżentanti tal-pajjiżi tal-Commonwealth jinsabu Malta biex jiddiskutu kif il-gvernijiet jistgħu jużaw fondi biex ikun miġġieled it-tibdil fil-klima. Dan bħala parti minn strateġija miċ-ċentru ta' eċċellenza għal pajjiżi żgħar li twaqqaf Malta waqt iċ-ċogem tal-2015. Dan kollu mhux biss jiffaċilita t-tfassil tal-Ftehim ta' Pariġi li dak iż-żmien kien għadu qed jinġabar, iżda anke biex jinstabu mezzi ta' sostenn għal pajjiżi żgħar b'riżorsi limitati. Kollox, fil-Commonwealth hemm 31 pajjiż żgħir fosthom Malta. F'diskors waqt id-diskussjoni li komplet it-tlieta filgħodu, il-Ministru għall-Affarijiet Barranin Carmelo Abela qal li l-għan hu li Malta tkun pajjiż ferm aktar sostenibbli minn dan l-aspett sas-sena 2050. L-istrateġija mistennija tkun implementata wkoll grazzi għal esperti li jintbagħtu mill-Commonwealth Finance Access Hub li analizzaw kif il-fondi tal-pajjiż jistgħu jintużaw fil-ġlieda kontra it-tibdil fil-klima. Malta turi leadership dan il-qasam billi mhux biss nieħdu sehem f'konferenzi, mhux biss nitkellmu fuq dan is-suġġett, imma anke faċilitajna pereżempju li l-Paris Agreement ikun jista' jintlaħaq ftehim dwaru billi dak iż-żmien kellna l-laqgħa tal-Commonwealth ġewwa pajjiżna u flimkien ma' Franza li kienu qed jorganizzaw il-Paris il-meeting, is-summit ġewwa Pariġi. Ħadimna biex it-53 pajjiż tal-Commonwealth jaqblu fuq it-triq il-qudiem fejn għandha x'taqsam l-isfida. Dan apparti li Malta qed tkun pijunier fil-ġlieda kontra t-tibdil fil-klima billi sservi ta' eżempju għal pajjiżi żgħar oħra, speċjalment pajjiżi li għadhom qed jiżviluppaw. Aħna wkoll nuru ċerta leadership fejn għandha x'taqsam il-pajjiżi żgħar, speċjalment dawk li għadhom qed jiżviluppaw, biex flimkien ngħinuhom anki dak li tissejjaħ capacity building li il-rizorsi li wisprobabli ħanna bħala pajjiżi żgħar ma jkollniex naqsmuhom flimkien u nkunu nistgħu naħdmu flimkien f'dan il-qasam. Il-Ministru Abela temm jispjega li l-Unjoni Ewropea u l-Bank Ewropew għall-Investiment huma flimkien l-akbar kontributur għall-iffinanzjar tal-ġlieda kontra t-tibdil fil-klima, kif innefqa għal din il-kawża fl-2017 qabżet l-20 biljun euro. Gabriella Cassola, deputat direttur taċ-Ċentru ta' Eċċellenza f'Malta, spjegatilna li mindu twaqqaf iċ-ċentru 4 snin ilu, Malta kellha rispons tajjeb ħafna mill-istati iż-żgħar l-oħra tal-Commonwealth. Sissa r-rispons kien tajjeb ħafna, qed japprezzaw ħafna l-fatt li l-organizzazzjoni qed issir f'Malta li hija stat żgħir illi għamel il-tibdil minn developing state għal issa pajjiż illi sar żviluppat. U allura jista' jgħaddi anki ċertu ammont ta' tagħlim illi tgħallem lil pajjiżi li huma żgħar u li għandu ċertu, ovvjament pajjiż żgħar għandhom ċertu diffikultajiet li huma komuni. Allura il-ċentru huwa mezz tajjeb li bih Malta tista' tgħaddi dawn da li tgħallem, l-esperjenza li tgħallimna, l-lezzjonijiet li tgħallimna s'issa u jgħaddihom lil pajjiżi oħra. Idħol fuq one.com.mt u hemmhekk tista' tara l-programmi kollha li jxandru fuq One permezz ta' One Play.